xi qabel kont ħallinniha. Unselmulkom sinjuri u nilqawkom għal shooter ieħor illum. Ħanibda fuq nota negattiva. Għaliex? Għax imdawrin bil-gwerra sfortunatament għaw il-fuq minn 40 gwerra li qed jiġru fid-dinja bħalissa. Imma anka Malta għandna daqsxejn ta' gwerra bejnietna, ja. Xetti, jekk taraw xi ħaġa interessanti jibgħatuna fuq shooter dan u san.com. Iwa, san mhux qed ngħidlek gwerra bħalma nimmaġinaw, imma reġa' kien hemm ġlieda oħra. Did-darba tigulju araw daqsxejn. Issa naħseb bħala stil daw iktar qishom fuq sumo wrestling qed tifhem. Dik idea, flok noqogħdu niġġieldu u ndaħqu tajjeb fit-toroq misna l-istess enerġija nitfawha għall-isport. X'taħseb? Prostax, flok nġibu ħafna medalji minn daw tad-daħk, nġibu medalji tad-deb għax hekk ħana l-enerġija li hemm nitfawha xi ħaġa pożittiva. Imma x'qed jiġri f'did-dinja tal-ġlied u jiena hawnhekk aħna nirringrazzjaw l-Alla li aħna bħala programm għandna l-esperti mdawrin magħna hekk. U fil-fatt jekk tistaqsi xi ħaġa dwar ġlied, speċjalment in-naħed tat-Tigulju u Paċe fil-lejlu tistaqsi. Fażi! Fil-fażi. Fażi it-tnejn! Ejju, isma' x'inkwitat dal-ġlied kollu qed ikonna f'pajjiżna u inti tista' tgħinna x'inti ġielikom fi ġlied. Jien għal-ġlied u jien nfittxu l-ċoċin fażi missa kemm jien li għamilt snin jarranna ħammur tit-Turkija. Għamilt snin u għet nevita l-ġlied għax ma jmurx inkisserhom għax imbagħad kbira tkun minn ikisser l-snien fas. Mhux hekk, allura inti issa ġifieri qed tipprova ma tidħolx fi ġlieda. Mela, issa jiena kont nfittex il-ġlied. Allura issa taf x'qed nagħmel fażi. Qed nagħmel l-affarijiet bil-maqlub tal-li kont nagħmel qed tifhimni fażi. Reverse psychology. Le, psychology dik. Reverse psychology. Alright, ftehmna. Mela inti eżempju ejja ħanajduha, Tini xenarju, għajdli fej. Naf eżempju qed issuq. Mela qed issuq, jiena l-iktar ħaġa li kont nħobb naqla nkun fuq il-lights tajjeb u nħares lejn tal-ġenb u nħarslu biċ-ċiera. Kif ħares li l-ura fas immur għas-salib kont inqedu s-salib tar-roti, kont inqedu taħt is-sejt u mmur u frattarija nagħmel fuq il-lajt. Ħażin. Allura issa xi tagħmel jekk tkun fil-lajt ħares il-qudiem biss ħalli ma tiġġieled ma' ħadd fas. Ibżal snienek. X'inhi xenarju ieħor? Jien naf eżempju qiegħed fi klabb. Fi klabb. In-nisa taqbax magħhom tmissomx għax hemm taqla l-ġlied. Ifhimni, in-nisa m'għandna mmisshom la fil-klabb waqas imkien ieħor, permess m'għandekx miss. U laqqas l-irġiel. Ħass ġifieri, ma titanta l-irġiel. Jiena jekk ma nabbissa nofs il-lejl fażu mbagħad minn nofs il-lejl hemm kollox jgħaddi tihom fażi tihom. Proset, jien naf ħantik xenarju ieħor. Supermarket. Taqbis fis-supermarket. Jien taf x'kont nagħmel fas. L-ewwel kont narma ruħi eżempju mmur inġib plasta ta' xkopa, jew lembuba, jew xi xkora silġ, u mbagħad immuru naqbes. Darba kien hemm wieħed qabbistu, mod f'supermarket ta' tasliem għax dik issibhom tal-Pepe. U beda jipalla fil-vojt u kelli xkora silġ cubes waħda tfajthom l rasu. Ma kellu xejn. Tiju fażi xejn beda jsawwadni bil-biċċiet tal-art. Tajjeb. Isma, allura imma biex ma tkissir sini, għandek xi metodu nafaw minn jott eżempju? Jiena li nagħmel fas sirt nozzatten. Kif tkun ħataqbiż lil Jaddilek. Nozzatten. Issa ġieles fas ġiel nozza l-100 għax inkun imqabbes. Almenu sib dak il-metodu li taf li jott għalik, mhux hekk? Ekku. X'int tagħmel fas? Qed nilbes il-mouth guard. Mela ħadd iġġieleb ma' xi ħadd. Għax ħanċempel il-bank fażi u dak ġieli anke sal-500 not, allura nkolles biex ma nkisser tieni. Tiju fażi tiju! Ħanajdlek mhux biex inteħra ġun imma vera kumpaniji li qabżu wielek ta' vera. Joqgħod żommiegħu. Ħalina kif tal il-programm illum, sinjuri. Żomm, ma tispiċċax għal issa ħabbaq il-kanzunetta tiegħek. Jagħmel oħra. Hija u x'tema għandna llum? Nifhimni di l-kanzunetta tmur lura sew fit-tmeninijiet kont ktibta. Proset, jisimha Touch Me. Mhux tiegħek Touch Me. Dik tiegħi. Kont sifta daqsxejn Samantha Fox ma mrid suċċess. U issa ddeċidejt li nerġa' noħroġ jiena. Ħammur nagħmel il-video.
U għal darboħra ninsab f'post qiegħed fil-Birgu, tajjeb fil-Monti tal-Birgu. Ħa nipprova inkompli l-album tiegħi tal-kanzunetti li bħas-soltu jkolli bżonn l-għajnuna tan-nies u naraw jekk se jgħinuni. Nirrekordja kanzunetta u għandi bżonn in-nies għall-video. All right, għaddili minn nofs il-video. Touch me, mister, qiegħed f'nofs il-video tiegħi. Sorry, mbagħad qiegħed fil-nofs Għandek raġun, ver. Touch me, misni daqsxejn ħankompli. Saf misna, enta xejn. Touch me, misni daqsxejn ħankompli. Aw, misni daqsxejn ħankompli. Titmisni. Imma mhux jekk, neqfu, ma nistgħux nagħmlu għad is-song, daqshekk.